Għat-tieni sajf pajjiżna qed jerġa' jiffaċċja pandemija. Filwaqt li l-Ministru għat-Turiżmu nbidel għal darb'oħra l-Gvern Malti reġa' affiġa fejn tidħol l-istrateġija għat-turiżmu. Sostna dan il-ġurnal The Malta Independent fejn fl-editorjal fakkar kif is-sena li għaddiet il-Ministru Giulia Farrugia Portelli kellha l-famużi mechanisms u din is-sena il-Ministru Clayton Bartolo ħareġ vouchers u inċentivi għal gruppi ta' turisti partikolari ewlenin fosthom l-istudenti tal-Ingliż. Fiż-żewġ każi il-Gvern falla kompletament fil-mira tiegħu li jiftaħ l-istaġun turistiku b'mod sigur, hekk kif minn 20 il-każi attivi splodew għal aktar minn 2000 f'temp ta' 3 ġimgħat. L-editorjal staqsa kif il-Gvern inċentiva b'vouchers ta' €300 biex jattira l-istudenti tal-Ingliż meta hu fatt magħruf li ħafna minnhom huma minorenni mhux imlaqmin u li jorqdu f'akkomodazzjoni komuni. Bit-tixrid tal-virus f'dawn iċ-ċirkostanzi ikun prattikament garantit. Li segwa mbagħad kien sensiela ta' U-turns bil-Gvern jalaq l-iskejjel tal-Ingliż u jipprojbixxi id-dħul għal vjaġġaturi li mhumiex imlaqmin biex imbagħad kellu jerġa' lura minn din id-deċiżjoni. L-editorjal tenna li għal darb'oħra l-poplu Malti se jkollu jiffaċċja il-konsegwenzi ta' strateġija turistika inferjuri li ma sabitx bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija. Jistaqsi għaliex ma kienx hemm enfasi fuq il-kawtela filwaqt li vera li kien ikun hemm tnaqqis fin-numru ta' turisti li jiġu Malta iżda ftit turiżmu u aħjar minn ebda turiżmu. Għax dak hu li qed nirriskjaw fid-dawl ta' sitwazzjoni kaotika fiż-żieda fil-każi attivi u r-restrizzjonijiet tal-ivvjaġġar, item l-editorjal.